Is-segretarju parlamentari Clyde Puli illum żar il-Refreshers Week f'Università ta' Malta fejn ħabbar inizjattivi ġodda għaż-żgħażagħ. Waqt din iż-żjara Clyde Puli żar ukoll stands fosthom dik imtella mill-Aġenzija żgħażagħ. Id-dettalji. L-Onorevoli Clyde Puli, segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ u sport, dalgħodu żar il-Freshers Week f'Università ta' Malta, fejn żar l-istens tal-qdiet tal-istudenti universitari fil-waqt li nieda inizjattivi għall-istudenti. Waqt iż-żjara tiegħu is-segretarju parlamentari żar l-istend imtella minn Aġenzija żgħażagħ li din is-sena qed ikollha preżenza fil-Freshers Week tal-Università, il-Junior College u l-MCAST. Fil-stand ta' Aġenzija żgħażagħ l-Onorevoli Clyde Puli nieda żewġ kotba ta' informazzjoni għaż-żgħażagħ, wieħed b'numru ta' servizzi offruti mill-Gvern għaż-żgħażagħ u ktejjeb dwar laqdiet volontarji. Clyde Puli żar ukoll l-istend tal-Malta University Sports Club fejn hemmhekk nieda skeda sportiva lil KMS se tella flimkien ma' dan il-klabb fejn studenti universitari se jkunu jistgħu jużaw il-pixxina u l-ġim f'tal-qroq b'rati mnaqsa. U sostna lill-Gvern permezz tal-Kunsill Malti għall-Isport u kommess li jgħin u jagħti daqqa tit lill-laqdiet sportivi taż-żgħażagħ f'inizjattivi sportivi li joħolqu bilan li tinfirex il-kultura sportiva.